Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li kompla jikkomunika ma' Yorgen Fenech anke wara li kien infurmat li n-negozjant kien is-suspettat ewlieni fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Wara li l-mexxej laburista nkixef mis-sit in Malta li kien jikkomunika miegħu regolarment permezz ta' messaġġi, l-uffiċċju tal-Prim Ministru konferma l-aħbar. Dan sar fit-tweġibiet mibgħuta lil Malta Independent. Madankollu l-uffiċċju tal-Prim Ministru ma żvelax fiex kienu jikkonsistu dawn il-messaġġi. Qabel inkixef li kien jikkomunika ma' Fenech, Joseph Muscat kien iddikjara biss li hu ltaqa' miegħu madwar sena ilu. Dan ikompli jikxef ir-rabta mill-qrib li l-mexxej laburista u dawk viċin tiegħu kellhom ma' Fenech, kif ukoll ikompli jixħed dubji dwar l-involviment tal-ogħla istituzzjonijiet f'pajjiżna f'dan il-każ skandaluż. Fl-aħħar jiem komplew jinkixfu provi li anke Kembri, ex-Chief of Staff tal-Prim Ministru, kellu rabta mill-qrib kemm ma' Yorgen Fenech kif ukoll mal-middleman Melvin Tewma. Dan tal-aħħar der f'ritratt ma' Kembri waqt li kienu f'Kastilja u semmih ukoll bħala wieħed minn dawk involuti fl-assassinju. Dan permezz ta' ittra li hu kiteb meta kien qed jibża li se joqtluh. Jien Melvin Tewma qed nagħti din l-informazzjoni li kont il-middleman fil-każ tas-Sinjura Caruana Galizia. Jien qed nibgħat dawn il-provi biex issiru tafu min qabbad u ħallas biex issir din il-bomba. Dan qed nagħmlu għax indunajt li l-istess żewġ min-nies li huma Yorgen Fenech u Kembri il-kasko kienu qed jaħdmu biex jeħilsu minni wkoll. Għalhekk lestejt il-provi biex f'każ li jien niġi eliminat tkunu tafu l-istorja kollha. Għax biex użawni Kembri tal-kasko anke ġob mal-gvern tagħni. Imma wara li nqeda spiċċajt il-barra minn dan il-ġob. Għalhekk qed nibgħat kopja tal-kuntratt ta' xogħol kif ukoll ritratt ġo Kastilja ma' Kembri il-kasko u ċipep ta' recordings. Anke Yorgen Fenech allega li Kembri kkuntattjah waqt l-investigazzjonijiet u prova jikkonvinċih biex ma jikxfux din l-istorja qatt ma ġiet miċħuta. Yorgen Fenech saħansitra żvela li Kembri jipprova jattwa pjan li permezz tiegħu in-negozjant jaħrab minn Malta qabel ġie arrestat. Sa lejliet ipprova jħalli pajjiżna, Fenech allegatament kellu konverzazzjoni fit-tul ma' Kembri. Minkejja dan kollu l-Prim Ministru Joseph Muscat ippermetta li Kembri ikompli attendi laqgħat ta' servizzi segreti waqt li kienet jiġi diskuss l-involviment ta' Yorgen Fenech fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Fid-dawl ta' dan il-Partit Nazzjonalista nnota li dan kollu jikkonferma l-qrubija li Joseph Muscat kellu ma' persuni li allegatament huma kriminali. Pożizzjoni ta' Joseph Muscat mhix aktar tenebbli u l-pajjiż ma jiflaħx jibqa' jara r-reputazzjoni tinżel aktar l-isfel. Malta mhix korrotta, il-Maltin mhumiex korrotti, imma għandna gvern maħtuf u ostaġġ tal-kriminali, sostna l-Partit Nazzjonalista.